Għattini s-sena konsekutiva Michelle Muscat se terġa' tom bilan li jinġabru fondi għal Fondazzjoni Marigold. Din id-darba l-awma se tkun min-naħa t'isfel ta' Malta propju mill-inħawi ta' Witilajn għal port il-kbir. Dan ifisser li l-isfida ta' din is-sena se tkun sfida akbar għaliex il-baħar f'dawn l-inħawi fih aktar kurrenti huwa baħar miftuħ. Stqarret dan is-Sinjura Michelle Muscat stess f'kummenti ma' One News li tkellmet ukoll dwar kemm ilha tipprepara għat-tieni sfida. Propjament ma waqaftx nipprepara mill-lawma tas-sena l-oħra. Bqajt fis-sajf u ovvjament imbagħad fix-xitwa. Bqajna committed li nipprepara liha 3 times a week. Ovvjament issa f'April bdejna wkoll nersqu lejn il-baħar biex ninżlu fil-verità ġol ilma. Iż-żona hi dik li hija daqsxejn differenti minn il-fliegu bejn Malta u Għawdex, għax hawnhekk ovvjament qiegħed open sea, total open sea. L-isfida ta' Michelle Muscat din is-sena se ssir nhar is-Sibt 25 ta' Ġunju. F'każ li t-temp ma jippermettix li ssir l-awma, dakinhar stess fis-6 ta' filgħaxija xorta waħda se jsir ġbir ta' fondi fil-barrakka t'isfel. Is-sena li għaddiet Michelle Muscat f'temp ta' 6 sigħat qasmet blaw minn Għawdex għal Malta u f'Kemuna ltaqet mal-għawwiema tal-Olimpjadi Speċjali fejn flimkien kienu għomu sa' Malta.